L-akbar tħassib fi Gżira Ewċija huwa n-nuqqas ta' xogħol beluf ta' żgħażagħ ikollhom jivvjaġġaw lejn Malta biex isibu impjieg. Imma quddiem il-Partitari Nazzjonalisti Fawdex, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi qal li taħt il-Gvern Nazzjonalista ix-xogħol qiegħed jiġri wara n-nies. Kull meta kien hemm il-Gvern Nazzjonalista f'pajjiżna f'Fawdex u f'Malta, ftaħtna il-xogħol jiġri wara l-ħaddiema. Il-Prim Ministru reġa' tkellem dwar l-20,000 impjieg li l-Partit Nazzjonalista isostni li ħoloq f'dawn l-aħħar 5 snin, inkluż Fawdex. U jekk hemm xi ħaġa li aħna għandna ċertifikat il-ġmiel tiegħu huwa li f'dal 5 snin ħloqna 20,000 post ta' xogħol għal ħaddiema Maltin u Ewċin. Skont Lorenz Gonzi mal-gvern tiegħu gawda kulħadd. Kulħadd gawda mir-riżultati li ġab il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. B'drabi oħra f'din il-kampanja, il-Prim Ministru semma l-għażliet il ħa biex jala qatt ta' intrapriżi fejn minkejja l-garanziji li kien ta' qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali mijiet ta' ħaddiema spiċċaw tilfu x-xogħol tagħhom. Imma biżmien tibda tinduna li mnalla ħadd dik id-deċiżjoni. Uħud minn dawn il-ħaddiema kienu jitħallsu għal xejn għal Lorenz Gonzi. U l-istess Prim Ministru li talilu nnifsu u lill-Ministri tiegħu żieda ta' 500 euro fil-ġimgħa għamel din id-dikjerazzjoni. Ikemmi tajba jiena kieku kulħadd jaqla l-flus li ħallaslu ħaddieħor. Lorenz Gonzi temm il-laqa politika Fawdex billi iftaħar bit-tema u l-logo nazzjonalista għal din l-elezzjoni li skont il-Prim Ministru inħolqu wara ħafna u ħafna ħsieb. Nalaqgħu għalhekk meta għażilna wara ħafna ħsieb għażilna l-messaġġ għal din l-elezzjoni.